Tħabbret il-mewt tal-ex membru parlamentari laburista, il-professur Anthony Zammit, li ħalla din id-dinja fl-età ta' 67 sena wara battalja mal-marda tal-kanċer. Il-professur Zammit li ġieret fil-Parlament Malti fl-2008 ħalla impatt qawwi fil-qasam tal-mediċina, mod speċjali fil-qasam tal-kirurġija. Kienu wkoll dak li opera lill-ex Prim Ministru Laburista Alfred Sant f'Diċembru tal-2007 meta dan tal-aħħar kien marit serjament. Imwieled f'taslima fis-26 ta' Ġunju tal-1950 u attenda qatt ta' skejjel sakemm ta' 18-il sena daħal l-Università ta' Malta biex jistudja l-mediċina u l-kirurġija. Wara li gradwa rħiela lejn il-Ġermanja fejn hemm baqa' jistudja l-mediċina għal ta' snin waqt li gradwa wkoll fil-Ġermaniż, tant li spiċċa jgħallem fl-Università ta' Düsseldorf. Illum il-ġurnata ismu rikonoxxut fatt ta' kitbiet li kiteb fi żmienu fil-Ġermanja. Fl-1985 irritorna lura lejn pajjiżna fejn beda jservi bħala konsuler kirurgu l-Isptar Ġenerali ta' St. Luke's u wkoll jgħallem il-kirurġija fl-Università ta' Malta. Wara li fit-tieni kandidatura tiegħu fl-elezzjoni tal-2008 Zammit ġieret bħala membru parlamentari Malti u kien inkarigat l-ewwel mill-qasam tas-saħħa flimkien ma' Dr. Michael Falzon, imbagħad mill-anzjani u s-soċjetà interġenerazzjonali. U baqa' jaħdem bħala kirurgu sakemm leħaq l-età tal-irtirar fl-2011, iżda dak iż-żmien taħt amministrazzjoni nazzjonalista u ma tħallix ikompli jaħdem u l-kuntratt ma ġġeddidlux. Aktar minn hekk iżda l-professur Zammit jibqa' mfakkar għall-qalb tad-deb li dejjem wera mal-pubbliku Malti li jistgħu jixduha il-mijiet jekk mhux eluf ta' nies li ġew bżonn l-għajnuna tiegħu tul ħajtu. Il-Grupp One Selemu jirringrazzja l-Anthony Zammit filwaqt li esprimi l-kondoljanzi mal-familja tiegħu.